kultant ikun hemm żagħżugħ jixtieq ikompli fuq is-sejħa li jagħmel Ġesu u tal-familja jagħmlulu oġġezzjoni kbira, gwerra kbira. U jkollu jażel, ikollha tażel. Ma dina anke fl-affarijiet iż-żgħar ta' kultant min irid prova jimxi bil-għaqal u onest, mhux bil-forsi kollu ftaħir mill-familja u kemm inti ġifa, kulħadd jagħmel hekk, int se tkun il-qaddis. U dak li jkun ikollu jażel. Se nagħmel? Nimxi sewwa kif jixtieq Alla u Ġesu Kristu? Jew inkella nimxi mal-kurrent ħalli ma jkollix inkwiet, ma jkollix gar.